Irrit isir laħjar investiment possibli mill fondi allokanti fil-budget għas-settur tas saħħa b'mod fil li fil-waqt li tiżdiet l-effiċenza fis servizz tinata lahjar attenzjoni l pazjent Dan għanu l-Ministru tas saħħa Gottfried Farrugia waqt il-program Sipt il-Punt fuq One Radio immexxi minn Manuel Mikanlef fejn ħabbar inizjattivi ġodda li qed jittieħdu biex is-servizz tas-saħħa ikun wieħed ta' kwalità olja. Il-Ministru Farrugia għalli fil-Budget tal-2013 68 miljon euro kienu allokati għal qasam tas saħħa minn dawn 36 miljon euro intużaw biex jitħallas dejn pendenti. Għaldaqstant kull riforma medjata fil qasam tas saħħa tiddependi mill fondi li huwa disponibli sal aħħar ta' din is-sena. Huwa għalli li meta evalwa situazzjoni ta' tmexxija fl-Star Mater Day sab li ma kienx qed distinzjoni bemmink il-responsabli mil-politika ta' s-saha, il-regolatur u l-operaturi tal-isptar. Barra minnek lat dwar s-saha kien ilu ma jieġi refedut mis-sena 1937. Għalek inħasset il ħtieġa li din il-liġi tiġi refeduta din s-sena bil għanni li jitfassal għafas legali li fuq tkun i bazata s-sistema ta' s-saha skont il-bżonijiet tal-lum. Il-Ministru Farrugia għan li prezenta fil-Parlament skeda dettaliata dwar se minn minissa sajannar fil-Dipartiment tal emerġenza tal isptar Mater Dei. L-iskomp ta' din l-skeda ta' azzjoni huwa li t l-efficienza fil-Dipartiment u jonqos id-dewmin għal-daw kolla li kollom zon dan il-servizz. Fost l-inizjattivi li se jittihdu em fl fil-ammont ta' tobba anzjani kifu kol numru adekwata junior doctors li se jikkumplimentaw i xxol ta' tat tobba anzjani li se serbu fil dipartiment tal-Emerġenza. Jirriżulta li bejn s-satin ta' waran of u t tminja ta' filanxija u għal izjet hi li kunem nis fil-Emerġenza. Għalda stan se jizdit xiftiħor u t-tobba u l-infermira jizdidu koll. Il-Ministru ta' s-saha semma kif u għan fetaħ aplikazzjoni għal infermira t-tobba u senior doctors. Issa, biex dan, għax dan huwa tim wieħed. Imma biex tagħmel tajja għal dan, jrid ikollok it-tobba. U allura tgħid dan fuq il-karta. Le, għax jien l-ewwel ġimgħa li għamiltu, ftaħt applikazzjonijiet tan-nurses, ftaħt applikazzjoni tat-tobba u ftaħt applikazzjonijiet Kiku ma kienx hekk il-ħsieb għal senior doctors biex tingaġġhom. fil fatta tas senior doctors, mint nazzej doħla ridna biex natu boost iktar ix-shift fuq li jem. Taf kam applikaw għal 12 il-post 63. U għazit jajt il, il pazzien se jkun għetijġi r-reġistrat b-mod elektroniku biex mux bis ikun jaf xien imissu jenata servizz imma fl-istess ikun kun ma tabib b-sistema elektronika liżom li tabib aġġornat dwar il-pazzienti li kunu għedin jistennew. Barra minnek fejn qabel il-kanzi fl-emerġenza kienu jiġu klassifikanti fi tlet kategoriji skont l-ordni ta' priorità, issa dawn se jiġu mifruxa fuq ħames kategoriji u allura se jkunem iktar tobba disponibli u inqasħin ta' stennija. Minħabba fekk l-ispazju f'żona tnejn li hija marufa għan numru ta' stretchers fil-kuruturi, issa se tinqaleb f'żona bikmamar divizori biġbek is-servi bħala estensjoni ta' żona wieħed u żona tlieta. Doktor Farrugia għabarru kol li sejkunem bidla fil servizz tal-ambulanzi, fostom zida fil-flotta tal-ambulanzi. il servizz tal-ambulanzi u għal-estenzjoni l-ohra, l-emmil barra mis servizz tal-emerġenza. U is loħħaġa l-ambulanzi sejjzdidu minn 7-11. Bissaħħatek sejkonna ambulanzi. Ġemma jkunux ordnati l-ambulanzi. Sa' diċembru konna 11. Konna 11. Barra minn barra li jizdidu minn sebar 11. Bissaħatek, min jannar lem, nibdew nistaw n-fornu, mod kontinu, biex ikonna zewċa ambulanzi, mod permanenti, fil-mosta, u raħal ġdit. Il-ħaddima fil-serviz tal-ambulanzi sejġir du pjat minn 44 għal 88. Dawn il-ħaddima sej kollum taħriġ meħtieċ u barra minnek numru ta' infermira se jkunu stazzjonati Il-Ministru Farrugia għan li dawn l-inizjattivi u mammirati biex jtejbu s servizz ta' s fl-interess ta' kull min u għan volut kem tal pazjenti professjonisti u ħaddima. Ix-xogħol ta' tħejjija li sar fi xogħol li għaddew issa se jibda jidher fit-twettiq ta' dawn l-inizjattivi dan jgħodd ukoll għal unit tal onkologija li se jsir fawdex u li bħalissa għaddej xogħol u temjajt il-Ministru Gottfried Farrugia.